L-Awtorità ta' Malta għal kompetizzjoni u l-affarijiet tal-konsumatur nedit l-10 edizzjoni ta' Premju Servizz bit-Bissima. Waqt it-tnedija ċerpersin tal-Awtorità Carmen Ċantar ħeġġet lil konsumaturi biex jivvutaw għal bejjija favoriti tagħhom u ħeġġet lin negozji biex jipparteċipaw jekk jemnu li jistħoq ilhom rikonoxximent. Is-sena l-oħra kellna madwar 23,000 vot, dis-sena nistennew li ħafna iktar konsumaturi juru il-pjaċir tagħhom li jivvutaw għal bejjija li tawhom servizz tajjeb ħafna u ta' kwalità ogħla. Nispera li permezz dan l-award inkomplu nagħmlu l-almu tagħna sabiex aktar il-ħajja tagħna aktar tola, kwalità ta' ħajja aħjar kemm għall-konsumaturi kif ukoll l-economic operators ikomplu jikbru u jagħmlu aktar suċċess f'ħajjithom. Id-Direttur Ġenerali tal-Uffiċċju għall-Affarijiet tal-Konsumatur Grace Tivala innotat li relazzjonijiet pożittivi jgħinu biex jipprevenu konflitti u jinkoraġixxu riżoluzzjoni permezz ta' dialogu. Hija spjegat ma' One News il-kategoriji differenti li hemm f'din il-kompetizzjoni. 6 kategoriji huma bejja lokali online, moda u żbuħija, supermarkets u minimarkets, servizzi tal-ivvjaġġar, ħwienet tal-annimali u l-pjanti u anka apparat elettroniku u oġġetti ta' djar. Dawn il-kategoriji jkopru fihom numru ta' negozjanti li l-konsumaturi ta' kuljum imorru jixtru minn għandhom. Din is-sena l-kompetizzjoni se tibqa' għaddejja sal-21 ta' Ġunju. Il-konsumaturi li jipparteċipaw se jkollhom iċ-ċans li jirbħu premju ta' 1,000 euro fi flus. Il-bejja rebbieħa ta' 6 kategoriji differenti se jitħabbru waqt ċerimonja ta' premjazzjoni li se tittella fl-aħħar kwart ta' din is-sena.